Nselmilkom, mela din it-taħdida ibbażata fuq teżi reċenti li għamilt tal-kors Literary Tradition and Popular Culture taħt il-gwida ta' Dr. Bernard McCullough. Bqajt nagħmel ir-riċerka fuq l-għana tal-fatt u dejjem issib il-ġdid. Il-ġbir tal-korpus. Għal dan l-istudju saru intervisti ma' Albert Ganado u ma' Elfi Gulajmir li huma studjużi ta' kbira u jiftakru jew semgħu bil-proċessi jew xinat fuq uħud mill-24 delitt tas-seklu 20 li għexu fih u li ġew stampati bħala letteratura tat-triq. Delitti hemm kemm trid, imma jien se nitkellem biss fuq dawk li ġew stampati fil-letteratura tat-triq. Mhux imdorri mal-espressjoni letteratura tat-triq, bl-Ingliż jgħidulhom chapbooks. Issa, barra minn Malta dawn iċ-chapbooks eżistew mis-seklu 17. Imma Malta bdew jiġu stampati f'nofs is-seklu 19. Tkellimt ma' dawn iż-żewġ anzjani u wara ma' Edward Attard li kiteb fuq id-delitti f'Malta fi żmien l-Ingliżi. Pereżempju, id-delitt il-qtil tal-Ħamrun. Il-qtil tal-Ħamrun li qegħdin taraw dan ġara fl-1925. U fuq jingħad li il-fatt inxtara f'daqqa minn persuna waħda u ma kienx hemm kopji għal bejħ. Jiġifieri xortija tajba li sibt wieħed. Hemm ukoll id-delitt ta' Carmen Abdilla u Bina Victor. Mela, din ta' Carmen Abdilla u Bina Victor żviluppah Giuseppe Diacono fid-dram l-ewwelien. Giuseppe Diacono kien ukoll prokuratur legali u interessat ħafna fid-delitti u fil-fatt ġab sensiela minnhom f'xi gazzetti bil-Malti. Imbagħad hemm oħrajn notorji, delitti oħra, tgħidlu mhux kollha notorji, imma dawn l-iktar li għamlu ħoss. Pereżempju, is-serq u l-qtil fuq Tony Aquilina, aħna ngħidulu tal-Għallis, tat-Torri tal-Għallis. Dak ġara fl-1955. Imbagħad għandek il-qtil ta' Tony Aquilina, ommu Ġiġa weħlet bil-qtil tiegħu. Illum il-ġurnata forsi maħniex kompletament konvinti li kienet jew li kienet weħida. Imma ovvjament li sar. Imbagħad għandna każ ieħor notorju dan l-iżjed għaliex l-akkużat da maħrub 3 xhur. Il-każ ta' Ċikku Fenek li kien mosti u il-ġrajja ngħidilkom il-qudiem nafa mill-qrib jiena għaliex ġrat blokk il-bot minn fejn kont noqgħod jien għand Tommy. Fil-każ ta' Dr. Ganado, issa bħaqret ngħidilkom li fuq ta' Tony Aquilina, t-tifel ta' Ġiġa, ħarġu mill-inqas li sibt jiena 4 verżjonijiet minn awturi differenti biex taraw kemm kien popolari wieħed mill-iktar li nbieħ u f'edizzjonijiet differenti. Fil-każ ta' Dr. Ganado kien l-avukat difensur f'żewġ każijiet li jissemmew fil-letteratura tat-triq ta' serqa tad-Dockyard 1948 u tal-Laws. Issa di tas-serqa tad-Dockyard kienet importanti għandek hemmhekk xi ninsemmi iktar quddiem l-element ta' protesta, hemmhekk għandna l-element ta' protesta. In-nies ħadu gost għaliex saret is-serqa appuntu għax il-flus kienu tal-Ingliżi, mhux tal-Maltin. Mela, imbagħad tal-Laws kellha l-popolarità tagħha skont Dr. Ganado dan il-maqtul kien magħruf li jikdem
U ovvjament l-akkużat ma rridx li jingidem u attakkaħ mill-ewwel u qatlu. Niftakar li dawn il-każijiet damu snin jissemmew fil-familja ta' missieri forma ta' narrattiva popolari fit-tfuliti. Saru intervisti informali lil Carmelo De Bono, l-Pikipak, għannej, u jikteb l-għana tal-fatt, u Zeppi Spanjol, il-kelba l-istess, li jiktbu jannu bosta fatti, u koll l-għanneja oħra u kitarristi, u l-awtur Paul P. Borch li kiteb il-romanz ċikku fenek il-qtil il-ħarba il-bidwi 1998 u ċikku fenek il-bidwi Malti 2014. Fuq id-delitt ta' Mosti li fuq unkitbu 3 fatti fl-1963 fostom 2 ta' Michela Bela il-Bambinu. Ġew ikkonsultati testi manuskritti u djarji antiki ta' Dun Gaetan Rebul, Dun Giuseppe Agius, Huda Soldanis u Ignazio Saverio Mifsud, kollha tas-seklu 18. Imħabba l-ballata tal-1738 kieku ta' fuħut iġġara. Ikkonsultajt ukoll lista tal-ġustizzjati, din hija l-ballata li qegħdin taraw issa. Mela, ikkonsidrajt ukoll lista tal-ġustizzjati fejn hemm iż-żewġ forok, waħda l-forka qadima, oħra l-forka l-ġdida. U rapporti jew bilħa lista ta' tagħliq qegħdin sena wara l-oħra kull mem żewġ versi jew 3 versi fuq kull wieħed forma tal-għana ta' triq f'din il-forma. Rapporti, konsultajt rapporti u ċaqli kulturali tal-każijiet li fuqhom inkitbu l-fatti kif jidhru f'Giuseppe Kumbo. Qegħdin taraw fuq il-lemin l-ewwel faċċata tal-ġurijiet kapitali tal-mewt hemmhekk għandna sal-1926. Ġifieri mill-bidu ta' żmien l-Ingliżi sal-1926. Delitti kollha bil-kliem li ngħad fil-qorti xhieda kollox. Imbagħad barra din għandha dan il-ġurijiet kapitali tal-mewt għandhom importanza kbira għaliex kultant faċċati iġib x'kien u fuq wara iġib x'kien jidrilhom ġuristi famużi Maltin u barranin fuq il-pena kapitali u x'kien jidrilhom il-ġurnalisti. Pereżempju Tancred Borch. Tancred Borch li kiteb di li ġejja li qiegħda fuq il-lemin. Fuq il-lemin Tancred Borch itina informazzjoni imprezzabbli fuq id-delitt tat-tambur Malti għaliex jgħidilna barra li jgħidilna fuq il-każ innifsu fl-ewwel żewġ kolonni, fit-tielet kolonna jgħidilna li fi żmienu kien għadu jitgħanna id-delitt tat-tambur Malti, ġifieri fl-1926-27 kien għadu jitgħanna ma' Malta kollha. Għax da d-delitt tat-tambur Malti li ġara kien taħt l-età meta kommetta id-delitt. Stennew ftit ieħor biex isir biex ikollu l-età biex jalquh. Biex jagħtu eżempju bih għax dan irribella kontra s-surġent tal-lim tiegħu. U fl-istess ħin waqt li sparalu qatel wieħed minn sħabu tal-klassi. Mela hemmhekk għandna lil din biċċa mill-dizzjonarju enċiklopediku fuq ix-xellug ta' Busuttil u Borch u fuq il-lemin għandna l-ewwel jien li żviluppa mid-delitt ta' Carmena Abdilla u Bina Victor. Ukoll Arturo Caruana, konsultajt, Arturo Caruana, Giuse Gallia, 4 każijiet notorji minn 2 sekli li laqtu lil Herbert Ganado f'Rajt Malta tinbidel, id-dram bl-interpretazzjoni ta' Giuse Diacono tad-delitt ta' Carmena Abdilla u Bina Victor. Ejjun tal-għana tal-fatt mis-seklu 19 il-qudiem issibhom mill-letteratura tat-triq.
mill-verżjonijiet miktuba minn l-għannejja għana traskritt u mit-tletinijiet tas-seklu ieħor l-hawn għana fuq media differenti. Sa din importanti li minkejja li bdiet l-għana fuq media differenti, xorta baqgħu jinkitbu il-ktejjeb għal letteratura ta' triq. Ma nqatgħux mill-ewwel. Għalkemm jien fil-parti kbira referejt għall-għana tal-fatt li waslilna stampat fil-letteratura ta' triq, barra dan il-korpus kelli nara wkoll x'sar matul iż-żmien permezz ta' midja moderna, speċjalment biex nara t-teoriji tal-Ordu Perry u ta' Fowley joperaw x'għall-għana tal-fatt tagħna wkoll. Dawn it-teoriji jiftħu tieqa fuq il-metodu ta' trasmissjoni tal-ballata xogħol li għadu għaddej f'dan il-qasam tal-għana Malti. Għal din it-teżi ġbart il-materjal minn sorsi mifruxa f'Malta u Għawdex, pubbliċi u privati, għal korpus ta' 80 fatt li analizzajt taħt l-irjus kif qegħdin taraw fuq il-lemin, ordni alfabetika skont l-awtur. It-titlu u t-tema, l-att ta' għanijiet jew strofi, id-data tal-pubblikazzjoni, il-numru ta' edizzjonijiet, id-data tal-każ, il-lokal, il-vittma u kienet raġel jew mara u l-età tagħha, l-akkużat kienx raġel jew mara jew u l-età tiegħu, id-delitt u l-arma tad-delitt, il-motiv fejn kien hemm u l-kastig. Iddiskutejt l-industrija tal-letteratura tat-triq, il-firxa tal-għana tal-fatt, id-delitt u l-kastig bil-liminalità li dawn jimplikaw, il-ballata bħala forma ta' protesta, il-mobilità kulturali tagħha u ppreżentajt studju ta' żewġ każijiet, il-qtil ta' Patrick Grimani 1738 li sa niddiskutuh fit-taħdida ta' 11 ta' Jannar jiena u Patri Mark Montebello u id-delitt ta' Ċikku Fenek li sa nsemmi illum. Il-mużika tradizzjonali Maltija u l-għana jmorru lura mill-inqas sa nofs is-seklu 15, meta l-għannejja diġà kienu jgħannu f'pari, jew gaj kif nafuhom illum. U għalhekk għandhom storja tal-fuq minn 600 sena, għax wieħed jikkonsidra li biex drawwa tidħol fost il-poplu u tistabbilixxi ruħha jridu jgħaddu ħafna snin. L-erba' sottoġeneri tal-għana, l-għana spirtu pront, l-għana tal-banju, l-għana labormliża, l-għana tal-fatt fil-makjetta, huma rappreżentazzjoni kulturali mibnija minn min qed jirrappreżenta l-għannej, x'qed jiġi rrappreżentat l-għana u min qed jara r-rappreżentazzjoni, l-udjenza. X'inhi l-ballata? Tissejjaħ ukoll poeżija jew storja. Il-ballata li tirrakkonta ġrajja hija magħmula minn sensiela ta' kwartini jew għanijiet li jiffurmaw storja waħda. Dawn il-kwartini fil-parti l-kbira jitannew f'ottavi, jiġifieri f'pari ta' strofi, dejjem bil-versi ta' 8 ottonarji bir-rima ABCB u bl-iskemi metriċi bħal tal-erba' sottoġeneri l-oħra, ngħidu aħna. X'sija sewda kienet dina meta morna l-Ġiżwita, morna nieħdu lil Mambirek Kavaliere Miżafida, din minn bint l-awditur. L-għana Malti huwa mezz dinamiku ta' komunikazzjoni. Kollu jirrakkonta xi ħaġa u dan is-sottoġeneru tiegħu l-għana tal-fatt huwa għana popolari narrattiv u performattiv. Fih arti verbali li s-samrek huwa simbolu ta' reżistenza ta' tradizzjoni folkloristika orali. Baqa' jinftakar għax għandu kontinwità u varjanti għal kull tip. Dawn it-tipi u l-motivi jistgħu jiġu klassifikati bl-istess sistemi ta' pajjiżi oħra bħalma tiġi klassifikata in-narrattiv orali.
Il-ġrajja fl-għana tal-fatt jista' jkollha bażi storika, semistorika, leġġendarja jew fittizja. U dan jingħadda permezz ta' narrazzjoni ċara. Ikun fiha l-bidu, l-iżvilupp u t-tmiem irreversibbli u tispiċċa bil-mewt tal-vittma jew bil-mewt tal-akkużat jekk dan jinstab ħatim il-ġustizzja. Jinsabu każi fejn il-kundanna għal forka tinbidel f'ħabs jew f'manikomju għal omor il-ħati, imma t-temma l-għannej dejjem irid jasal għalija. Kelli problema pereżempju dal-aħħar biex nikkonvinċi l-għannej biex jikteb ballata ġdida fuq ta' Grimani, ġifri kellna l-antika tal-1738 u rridtu jikteb. U dan x'inetlu l-istorja kollha kif ġrat skont il-ktieb li ħriġna jien u Patri Montebello. Għalli ma di m'għandix tmiem. Għalli min nista' niktibilek. U ma kitibix u kelli nsib ieħor. Li mbagħad fil-fatt kitiba waqaf fenderlu li ballata għandha tieqaf. L-għana tal-fatt u wkoll għajn kulturali, soċjali u politika sewja. Qabel ma bdew jinkitbu il-ballati kienu jitannew u jinfirxu bil-fom u fl-istess ħin ixerdu aħbar, dik kien skop importanti, ma kienx hawn ġurnali, allura kienu jxerdu dak li qed jiġri. Jew ifakru ġrajja melek qed jgħannu fuq Toni Bajjada mhix aħbar, qegħdin ifakru hija ċelebrattiva, qegħdin ifakru ġrajja. Kull għannej kien jagħti l-interpretazzjoni tiegħu ta' fatt u bekk jirrifletti li l-istorja tal-poplu mhix statika, imma li turi taqlib ta' żminijiet u tiżviluppa. Din hija skont li jgħidulna Lordu Perry u Foley. Permezz tal-opinjonijiet u l-attitudnijiet tal-poplu matul iż-żmien ileħħen il-protesta kontra l-istat tal-indifferenza li l-poplu kien jinsab fih. Fuq kollox jipprovdi s-servizz kulturali lill-poplu. Il-fatt jitanna fuq azzjoni li tirriżulta minn kundizzjonijiet speċifiċi bil-konsegwenzi tagħhom. Jgħaddi mill-modi għal ġejjieni permezz tal-preżent. Wieħed mill-għanijiet ewlenin tal-eżistenza tal-ballata kien li tibqa' tinftakar. Madankollu, billi kull għannej tal-fatt normalment ikollu r-repertorju tiegħu, din importanti għax tispjega għaliex intilfu ħafna ta' qabel il-libertà tal-istampa. La jieqaf janni jew jiġi nieqes, ħafna mir-repertorju tiegħu kien imut miegħu. Għax dak li għanni ma kienx jinkiteb u l-għannejja l-oħra, anke jekk jiftakruh, ikunu ġabnew ir-repertorju tagħhom u ma jkunux jridu jdaħħlu iżjed milli diġà mdorrijin bih. Bekk intilef ħafna għana tal-fatt matul is-sekli. L-għannej kien jibqa' anonimu u sal-lum ma jiġbidx l-attenzjoni fuqu. Din importanti għall-għannej għal-ġodda, m'hemm l-ebda skop li jiġbed l-attenzjoni fuqu. L-attenzjoni tittaqa' kollha fuq is-suġġett. Ngħidu aħna bil-mossi jew bid-dera tiegħu, però din fl-Awstralja tbidlet. Pereżempju fil-ktieb li ħareġ dal-aħħar Emanuel Qasa iġib ritratt ta' wieħed li qed juża l-mossi fir-ritratt waqt li qed janni. Dik mhix Malta le jekk tinnotaw f'attivitajiet l-għannej joqgħodlok hekk u ma jiċċaqlax sewa mill-bidu sal-aħħar. Mela. Imma l-attenzjoni tal-udjenza tibqa' fuq is-suġġett li jkun qed janni fuqu. L-għannej tal-ballata li tkun maħsuba fuq ġrajja b'nies reali f'konflitt, dejjem bl-istess qafas performattiv, jivviżwalizza l-astratt u jagħmlu konkret direttament b'mod kreattiv waqt li għanni. L-għannej indifferenti għaċ-ċirkostanzi li fihom tkun saret l-azzjoni, imma interessat fl-azzjoni biss, ma joqgħodx iġib raġunijiet fil-ballata, qatel. Il-proċess sakemm qatel, x'ġara wara li qatel, daqshekk.
li primarjament il-ballata tagħti każ tal-azzjoni mhux ta' raġuni għaliha u wieħed mill-elementi li jagħżel in-narrattiva folklorista mill-letteratura. Għalkemm in-narrattiva popolari fl-Ewropa ħalliet influwenza qawwija fuq il-letteratura ta' ħafna pajjiżi u viċeversa. Pereżempju Omeru u l-effett li ħalla fuq in-narrattiva popolari Serbo-Kroata. Jiġifieri jekk inti tismagħhom 1000 darba, kull darba ivarjaw qatt ma jgħiduha l-istess. Anke l-istess għannej. U din hija li ħadmu fuqha Lordu Perry. Il-motivazzjoni rrid jasal għalija semmih permezz tal-azzjoni tal-karattri tajbin jew ħżiena u li mhumiex individwalizzati. F'dan it-tip ta' ballati ma nafux x'in id-dera tal-karattri, ħlief jekk xi karatteristika tkun relevanti għall-azzjoni. Nagħtu każ jekk il-karattru kien għama u mħabba x'kien għama sar delitt, dak allura jsemmuha dik il-karatteristika. Il-bqija ma jisemmu deskrizzjoni tal-karattri mhix qedem. Il-karatterizzazzjoni u l-azzjoni jidhru bħala varjazzjoni ta' xulxin. Issa hemmhekk għandna fuq il-lemin għandna ta' Katrin tal-Imdina. Sewa Katrin tal-Imdina aħna nafuha bħala letterarja, però jekk tfittixha, jekk tfittxilha id-dettalji issib ħafna elementi popolari fiha. Mela dwar Dukakija li għamel bena fuq li kien jaf. Iltqajna biss ma' minn 9 sa 11 il-ballata sas-seklu 18 għax qed ninkludi pereżempju Ave Marija tal-Bambinu u jien kif naf kif indunajt li din kien ilu jafa minn qabel ma keteb fuqha. L-ewwel qed qasira bħal huma qosra l-oħrajn. Għax dan ikun intilef ammont minnhom ma' żmien u jeqsaru. Mela, li jagħmel il-Bambinu Michela Bela irranġa xi affarijiet biex tinftiem biex li ftakar jinftemu fil-fatt qasira ħafna bħal qasira ta' kieku ta' fuħut f'ġara, bħal qasira l-Arusa tal-Mosta jew ta' Bint l-Awditur, anzi ta' Bint l-Awditur daqsxejn itwal mill-oħrajn. Però ta' Bint l-Awditur għandha biċċiet neqsin, xi kultant flok 3 linji, flok 4 linji għandha 3, jew flok 4 linji għandha waħda. Imma Kassar Puliċina xorta ġabhom anke jekk waħda jew 3. Il-parti kbira ta' dawn il-ballati sas-seklu 18, mhux tas-seklu 18, sas-seklu 18, jiġifieri fuq 300 sena qegħdin nitkellmu. Kull m'hemm dawn il-9-11. Dan marbutin ma' sfrattu tal-imħabba jew mal-piraterija. Per eżempju, Bint l-Awditur, l-istorja ta' Ġuditta, Ave Marija sfrattu tal-imħabba. L-Arusa tal-Mosta sfrattu tal-imħabba u piraterija. San Dimitri piraterija. Biex il-ftit ballati li kena sas-seklu 18 u li ma waslu n-nisħa, deru fl-40ijiet tas-seklu ieħor wara madwar 400 sena, bla ma kienu miktuba qabel, bil-fors li baqgħu popolari tul is-sekli, mhux biss fom l-għannejja, imma fuq kollox fom il-poplu minn fejn Kassar Puliċino fil-fatt ġabaru. Dawk minnhom li kienu kulturalment mobbli, f'ordni tentativament kronoloġiku, huma Katrin tal-Imdina, għax mill-popolari mexa għal-letterarju, għalkemm fiha l-elementi popolari qawwija. Imbagħad għandna dan ma tantx ingħata każ il-framment Ommi tiegħi. Dan huwa framment medjevali, influwenzat mill-Boccaccio. U aħna l-iktar li nafuha popolari minn Keats, Isabella, or the Pot of Basil. Bħala fl-Ewropa kollha hemm poeżiji jew inkella letteratura popolari. Mela dal-framment huwa biss 4 versi li Giovanni Cremona ġabar snin qabel ma ppubblika.
minant waħda zebbuġija, niftakar sewwa, u dan influenza lil-bint l-awditur. Per eżempju, ta' bint l-awditur joħorġu minn 5 sa 6 strofi kollha bl-istess stil ta' dal-framment. Mela l-framment jgħidlek, ommi tiegħi, meta mmutlek, iżrani ġo qasrija u kull darba li ssaqili għejdli xi Ave Marija. Influenza l-bint l-awditur kif qedtilkom ukoll kulturalment mobbli u li fija element qawwi ta' katarsi u jitla għal climax. Ngħidulkom kif. Ta' bint l-awditur. Ommi, meta mutlek jiena, għaddini minn triq bla nies. La ridek nipen id-doqli u laqas qaddiżlu qudies u din l-espressjoni nsibuha fl-għana tal-fatt ta' żmien l-Ingliżi fiċ-chatbooks kien hemm min mill-kriminali kundannati li kienu jgħidu li Rożarjanti tiġbru lix flus, tagħmlu lix qudies, ġifieri baqgħet fil-psike. Imbagħad tgħidilha wkoll, ommi, meta mutlek jiena, għaddini minn triq mistura, ħalli ġara tgħid l-oħra, din bint il-balza maqtula. Bekk nafu da wieħed ieħor meta ġrat, għaliex missiera kien l-awditur tal-ordni Massimiliano Balzan, u dan nafu meta għex u meta ħadem. Din il-ċirkwit veru żgħir, pereżempju d-dar tagħhom kienet bejn strada stretta u triq it-teatru, immaġinaw, u missiera jaħdem il-palazz, jiġifieri, u biċċa veru sabiħa fiha qiegħda li din ma tmutx mill-ewwel, iddum biex tmut, u il-Gramastru jibgħat għalih u jgħidu jekk ma spedejtix muru spedija, ġifieri fittex oqtolha tħallix tbagħti, imma l-kastik ħaditu tal-adulterju li kommettiet. Mela, imbagħad tgħid lill-omma, ommi meta mutlek jiena għaddini minn fuq is-sur, ħalli ġara tgħid lill-oħra dina bint il-lawdatur. Ommi meta mutlek jiena inti tfinni taħt il-għadba, ħalli ma kull ħarġa u daħla tiftakar fija l-minħabba, ġifieri li kont jien il-kawża ta' kollox. Ommi meta mutlek jiena fit-tebuta milli tieqa, ħalli meta jerġa' jiżżewweġ għal żewġa li qatilha, nisimgħu jiena jitnieda ġifieri jsiru t-tnedijiet taż-żwieġ il-ġdid. U hemmhekk huwa l-climax tal-katarsi li tgħaddi minnha li ġġib lilha nnifisha għalija biex tpatti ta' dnuba. Dan il-motiv ta' għamilli tieqa fit-tebut insibuh ukoll f'ballata Jugoslava. The Bridge of Skadar. Dan il-pont ma setax kellu xi magħmul fuqu u ma setax jitlesta. U mbagħad sabu x'kienet ir-raġuni. Ġo fih kellhom jitfnu il-mara ta' wieħed mill-bennejja. Mela l-bennejja kollha qalu lin-nisa tagħhom biex ma jġibulhomx l-ikel fil-ħin tal-ofsinhar. Imma dan li kien ġust strett wieħed biss, ġiet il-mara tiegħu bl-ikel. U din għalquha fil-ħajt. Però din kellha tarbija, allura talbithom jagħmluha t-toqob biex tkun tista' tredda lit-tarbija mit-toqob tal-ħajt. Ġifieri dawn il-motivi jinsabu fl-Ewropa kollha, jekk inkom taqraw xi għana tal-fatt ieħor issibu xi ħaġa simili f'pajjiżi oħra. Issa. Imbagħad għandna wkoll barra li semmejna għandna tal-Ewsal Mostettilkom, Kuta Vudi Xġara ta' San Dimitri, Ar Ħasan antika wkoll minn ta' qabel is-seklu 17, Ave Marija, bint l-Awditur, l-istorja ta' Ġuditta u Talin il-Karkariża. Issa di Talin il-Karkariża għamilt minn kollox biex insib il-każ fl-arkivju ta' Santu Spiritu, imma l-kaxxa fejn suppost kienet tmermru totalment, saru trap id-dokumenti, ġifieri ma nistax ngħid ġraġ veru, imma hekk jgħidilna li 1771. Imbagħad hemm ta' Kruċi l-Ħabba. Ta' Kruċi l-Ħabba hija ballata fuq wieħed li jinsab fuq ix-xwieni u qiegħed imġennem biex jasal Malta biex jerġa' jiltaqa' mal-mara li jħobb.
Uħut minn dawn kienu kulturalment mobli mhux kollha, imma waslu sa żmienna għax kienu fuqhom il-poplu. Għalkemm mifruxin fuq medda ta' 3 sekli, l-ebda waħda minn dawn ma nsibu x-xena tal-kas fil-qorti jew il-kastig, jiġifieri mal-mewt tal-vittma jispiċċaw dawn. Imma biss it-tmiem traġiku. Imbagħad hemm l-għana tal-fatt fuq l-eroj jew il-vittmi Maltin tal-letteratura tat-triq li se nitkellmu fuqhom dalwaqt. L-Annej u l-udjenza tiegħu. Parti mill-klassi tal-ħaddiema huma l-Annejja li jieħdu funzjoni temporanja tal-vuċi tal-poplu għax qed temporanja. Għax jekk l-udjenza ma taqbilx miegħek, temporanja tkun, jista' jkolli l-udjenza ma jkollhomx l-istess idejat li għandu l-Annej fuq każ li ġara. Skont dokumentazzjoni tas-seklu 15 li semmejna, l-Annejja ilhom organizzati sewwa mill-inqas minn dak iż-żmien. Jannu fatti li jafu li jogħġbu l-poplu waqt li ma' żmien jiskartaw fatti oħra li ma jkollhomx effett daqshekk drammatiku. Billi x'aktarx kienu illitterati, l-Annejja ma kinux jiftakru sħiħ kull fatt li jisimgħu, dment li ma kienx fir-repertorju tagħhom. Jista' jkun li l-ballati waslu oralment minn qabel is-seklu 19 u waslulna għax l-istess fatti kienu jitgħallew minn iżjed minn Annej wieħed. Jista' jkun ukoll li l-ftit ballati ta' qabel is-seklu 19 baqgħu jinftakru għax kien jgħannihom il-poplu fil-ħajja ta' kuljum mingħajr akkumpanjament mużikali. Ukoll fi gżira ċkejkna bħal Malta, l-istess Annej jikkondizzjona ruħu mill-ambjent u mill-pubbliku u bekk hu stess bil-għaġla biex jgħanni qabel ilħaq jinsa joħloq varjanti tat-tip tal-ballata tiegħu stess jew ta' xi oħra li jkun sema fil-kontenut, fid-dettalji jew fil-mod kif jgħanniha biex itejjibha wara l-għaġla tal-bidu. L-istess kif udjenzi differenti jirreaġixxu b'modi differenti għall-istess ballata. Din mhix korruzzjoni tat-test, imma kreazzjoni ma' kull interpretazzjoni. Fid-diskors tal-ballata ma tistax tifret lil Annej missemmih li miegħu ikun qiegħed fi dialogu kontinwu. Barra l-ballata nnifisha, l-Annej ikun qed jgħaddi wkoll lill-udjenza it-temperament tiegħu, l-attitudni, l-esperjenza, is-sens estetiku u f'soċjetà nisranija il-lejaltà lejn il-prinċipji tiegħu għalkemm ikun qed jgħanni fuq fatt. Dan kollu fil-waqt wieħed performattiv. Fid-dialogu mal-udjenza, l-Annej juri l-perċezzjoni universali u morali li kellu l-poplu, idejat stabbiliti u s-sovverżjoni moħbija. Din toħloq dibattitu markat mill-inċertezza li waħda mir-raġunijiet għala l-Annej mhux dejjem jista' jikkontrolla reazzjoni tal-poplu għall-istorja li qed jgħanni. Issa fuq il-lemin għandkom stampa ta' Auberge d'Italie li kienet il-qorti ta' fuq. Meta jien kont żgħira niftakru qabel ma nbena il-qorti kif nafuh illum, din konna ngħidula l-qorti ta' fuq fejn kienu jinqatgħu il-proċessi kriminali. Jekk qegħdin tinnotaw isfel net, skużawni qed isfel net għandkom jgħidula il-banka. Il-banka kienet isu bħal monti fejn minn hemm kienu jinbigħu dawn il-ktejjeb. Kont tixtrihom solt. Issa biex ngħidilkom kif kienu jkunu, din għandi waħda sħiħa. Mela. Kienu kun hekk u hekk u x'fin taqasqashom jiġu ktieb. U jiġi dan pereżempju. Mela dan kienu jinxtraw minn dik il-banka. Għamel żmien kont tixtrihom mill-monti imissa ma baqax. L-aħħar wieħed li sieb talabni 10 euro. Ekku fil-każ nieħdu fotokopja. Mela. Richard Taylor
Qisu dan qisu ktejjeb bħal dan, imma daqsxejn jeħxen. Daqsxejn jeħxen għax ġab xi 4 illustrazzjonijiet wisejn, ġifieri, u għandu isejħilhom kanto minn għalija. Mela Richard Taylor fl-1846 kiteb fuq il-karnival ta' dik is-sena ta' 22 ta' frar li qajjem furur il-mod kif l-Ingliżi trattaw lil Maltin għal karnival qajjem furur sħiħ. Din kienet xi snin wara l-libertà tal-istampa u il-format huwa simili. Is-simili għal dak tejjeb forsi daqsxejn jikbar imma l-istess mod kien jinqata' jekk toqgħod taraħ sewwa. Mill-1853 sas-sebgħinijiet tas-seklu l-ieħor hemmhekk għandna l-ewwel għana tal-fatt, l-ewwel checkbook li sibtiena ma jfissirx li m'hemmx oħrajn imma daqshekk sibtiena. Mill-ewwel wieħed ta' Salvo Farrugia u Salvo Saliba, wieħed kienu jgħidulu l-Voldiri u l-ħol kienu jgħidulu t-Sozz li qatlu u għalquhom. Imbagħad hemm l-aħħar wieħed il-qtil tal-Fgura 1977. Però naf li hemm oħrajn tal-1977 fuq il-qtil ta' Karin Grek. Ġifieri fl-istess perjodu. Imma jien ma sibtux dan. Għax biex issibhom titfittex kollok idea min jista' jkollu u titlobhom li jisilfuhomlok biex tieħu fotokopja għax ħadd ma jċedihom minn idejh jiġifieri biex itihomlok. Mela, ġew stampati fuq il-200 ktejjeb, mela minn dawn jiena naf bi ftit iżjed minn 200 u meta qed ngħid hekk qed ninkludi dawk li huma umoristiċi, pereżempju, dawk li huma politiċi, bħal ngħidu aħna dawk fuq Hitler u Mussolini u l-Ingliżi u l-Amerikani, ammont sostanzjali. Dawn il-folji kbar tal-letteratura intu f-16 il-faċċata kif urejtkom, kienu joħorġu f'diversi edizzjonijiet. Xi kultant 9 pereżempju, 9 ta' Matteo Kallus ngħidu aħna. U kienu sors taqliħ għal pubblikaturi l-istess bħalma kien jiġri barra minn Malta. Imma barra dan beda ħafna qabel f'Malta. Dan baqa' għaddej minkejja l-rekordjar tal-għana li kien beda fit-tletinijiet sakemm miet mewta naturali wara raġunijiet varji. Forsi fosthom l-inibizzjoni ta' ċikkufenek, se nkellimkom fuqha fl-aħħar. Minn meta l-għana tal-fatt beda jinkiteb ukoll u mindu dak li jikteb l-għannej biex jannih beda jiktbu f'ismu, attenzjoni kbira bdiet tingħata għal dak li jinkiteb. L-eżattezza tal-fatti, il-lessiku u l-istil. L-għana tal-fatt fil-letteratura ta' triq kienu kun fuq il-ħajja ta' protagonisti storiċi u fuq drammi tal-familja li juru konflitt jew il-qrubija umana. Mekk għandna dak juri il-konflitt fil-familja u l-qrubija umana, l-istorja ta' Gian Maria Cassia. Nafu li dan għex fis-seklu 17. U jgħidu li l-familja nqatet li r-razza nqatet miegħu ma mhux veru. Fl-assenza tad-delitti u kundanni, il-pubblikaturi ġuda ma kunux joqogħdu bidhom fidhom, malli ma jkunx hemm qtil, allura ma jkunx hemm kundanni u ma jkunx hemm fuq ix jiktbu. Jaqbdu jiktbu fuq stejjer mill-Bibja bħal Susanna, Giuditta taqtara Soloferne, jew inkella stejjer melodrammatiċi bħal Falarides, Żewġ Surġenti, dawn huma suġġetti mill-letteratura Ewropea. Mbagħad Malta disgrazzja Tawdex, meta jgħidu disgrazzja Tawdex, meta inqaleb il-Luzzu u mietu kwantità fl-1948.
u ta' Fredo Lawċi li kien għannej biex taqat allura ħalli għalihom biex jikdbu fuqu, biex jikdbu l-għana tal-fat fuqu. U wkoll ġrajiet drammatiċi u umoristiċi. Naħseb hemmhekk intaraw. Dak jgħidulu Fredo l-Everest. U tantu meqjum avoli għaddew da snin kollha li għannej meta ordnawh biex imur jgħanni ximkien, le sejjer għanni għan tal-Everest. Ġifieri, da qegħdin ngħidu 10 ta' snin wara, u għal-ebda raġuni għasek toffrilu kemm toffrilu flus. Mbagħad kien hemm ukoll f'dawn il-200 ċabbuk li qed ngħidilkom. Rachel, tafx ma' Rachel, Arċilla. Arċilla kienet dik il-kitba ta' żwieġ li jużaw fit-tnejn tal-Karnival. Rachel jaħseb jien hemm xi 7. Propaganda favur l-Ingliża l-Amerika semmejnija, fatti autobiografiċi u politiċi. Imqiegħda f'ambjent storiku jew mhux skont il-perjodu, imma bl-istil tas-sekli 19 u 20 u ħafna minnhom fatt edizzjonijiet u bla data. Dik xi ħaġa li iddejqu l dak li jkun li ma tarax id-data għaliex ma tkunx taf l-edizzjoni kemm damet toħroġ fuq 10 snin, fuq sentejn ma nafux. Dan ma jfissirx li kontemporanjament mal-għannejja tal-għana miktub ma kienx baqa' għannejja li għannu fuq suġġetti li jiftakru bla ma jirrikorru għal dak miktuba. U bħala għannej ta' 200-300 sen ilu u qabel kienu jibqgħu anonimi u l-ballata kienet tiftakar biss li wara kollox kien l-iskop tal-eżistenza tagħha. Madankollu l-għannej xorta kien u għadu juża l-iktar forma adattata biex jikkomunika l-ħsieb tiegħu li jirrifletti l-komplessitajiet tas-soċjetà u tal-esperjenza umana fl-imoddi u llum bl-iktar mod effettiv skont il-lok u l-waqt. Hawn ta' min jgħid li l-għana tal-fatt fuq l-eroj jew vittmi Maltin ta' qabel, waqt u wara l-assedju, Matteo Kallus, Pawlu Xara, Toni Bajjada, Ċejlu Tonna, Luqa Briffa u Xbejba Tardum. Issa fuq din l-Xbejba Tardum irid ngħidilkom ħaġa li niltaqgħu. Xbejba Tardum aħna qegħdin narawh mill-idea nisranija. Fil-Bulgarija għandhom l-istess ħaġa imma mill-idea musulmana. Mela l-uffiċjal Tork intbagħat Malta minn Sulejman biex jiġġieled kontra l-insara. Jiltaqa' ma' l-istess waħda bħal ta' Xbejba Tardum u din imbagħad f'edizzjoni oħra li ltqajt magħha jiena li batina wieħed ludi u kol ġrat fil-Bulgarija, ġifiri verżjoni oħra jerġa', din jitloba biex ma tikxfux għaxu jiġi jisu daru mal-ħajt dan waqt il-ġlied u ikun hemm din jisa Xbejba Tardum u jgħidilha għax jekk tikxifni ħutek joqtluni u jekk joqtluni ma nistax immur lura pajjiżi u ngħidulhom kemm in sabiħa. U din ma toqtlux skont il-verżjoni Bulgara, ma tgħidx il-ħuta. Issa, din tal-Bulgarija, mhux din li batinna l-ludi, din li traduċa mill-Esperanto Carmenu Mallija. Traduċa xi 4 verżjonijiet tagħha mill-Esperanto. Mela, dan x'aktarx kienu jitgħannew dawn fuq l-eroj Maltin, kienu jitgħannew mad-9 tas-seklu 18. Għalhekk baqgħu jinftakru għax kienu ilhom jgħannuhom. Anke jekk qatt ma nkitbu, imbagħad inkitbu fil-letteratura ta' triq. Inqas magħrufa minn dawn li semmejna hemm George il-Bdott, Giacomin Ċantar, Indris Sajjid Malti, Marija bint is-Sajjid u Dungejta Mannarinu. Issa, din ta' Marija bint is-Sajjid u Indris Sajjid Malti, ommi sal-1972 kienet għadha tiftakarha.
Kien għadha tiftakara, kien sitt biċċiet minna, u l-professor Aquilina li għaffirlu kien jgħidilna biex tiġbru kemm nifilħu folkloru Kassar Pulicino. Allura jiena ġbart li kienet taf ommi u għada għandi di. Mela jekk qegħdin tinnotaw hawnhekk għandna ta' Toni Bajjada raw kemm il-waħdem. Li sibtina biss sitt verżjonijiet. Imbagħad l-oħrajn huma tal-eroj l-oħra. Sovversivi jew le, uħud minnhom ukoll seta' kien ilhom jitannew minn duġraw qabel ma nkitbu fuqhom ir-romanzi ta' Giuseppe Muscat Zoppardi, Nino Muscat Fenek, Giuseppe Kumbo u Arturo Caruana li qabdu daqshekk malajr fil-bidu tas-seklu 20 u baqgħu, pereżempju Manuel Cilja, wieħed mill-aqwa għannejja, wieħed milli qegħdin irrekordjati f'ta' tletinijiet, dak kien għadu janni minnhom minn dawn tal-eroj. U mhux li rrid nagħmel irid inqabbel kif kien jgħannihom ħanara kemm ivarjaw mill-letteratura ta' tri, jew inkella kien għadu jiftakarhom mill-għannejja ta' qablu. Biżżejjed nikkonsidraw l-għad ta' edizzjonijiet li ħarġu. Biex testi orali jidħol f'moħħ il-poplu jibqa', irid ikun fomm il-poplu konsistentement matul ħafna snin u bekk ikun hemm kontinwità. Ma neskludux li xi repertorju seta' kien inaċċettabbli fi żmien l-ordni billi kien jinstema' sovversiv u tqajjem fi żmien l-Ingliżi għall-istess skop, is-sovverżjoni. Dawn l-eroj kienu ċittadini Maltin komuni li madankollu iktar ma jgħaddi żmien kienu saru rappreżentattivi tal-aspirazzjonijiet tal-poplu biex ikollhom vuċi fit-tmexxija ta' pajjiżhom. Fost il-każijiet l-iktar ċelebri mit-80 għana tal-fatt fuq delitti jiena qed ngħid 80, fil-verità 47 għaliex ħafna minnhom minn awturi differenti għalhekk jiġu 80 imbagħad. Ġifieri jekk inti għandek fenna fina 4 ta' ġiġa bħala delitt wieħed huwa. Mela d-delitt tat-tambur Malti semmejtulkom, il-mewt ta' Salvo Farrugia u Izzot, il-Voldiru Izzot, id-delitt u il-mewt ta' Pawlu Tork. Dan rivoluzzjoni qajjem għax għalkemm Pawlu Tork kien mammet u qatel Maltija tfajla tal-galbu. U daru għalih li kien għalihom għaxruħ kienu n-nies il-belt. Imbagħad għandna l-Fatta de Martino, hawnhekk irid ngħidilkom ħaġa importanti. Dan il-Fatta Katerina jew il-Fatta de Martino dan ġara il-Furjana triq is-suq. Li ġara hu li wieħed midħla tal-familja, ħaddiem midħla tal-familja, qatel l-isteftura biex serqa enormi. Meta ngħidu enormi, debijiet, flus lin-nies, kien jislef il-flus dan, kien sinjur kbir jislef il-flus. Dan marru il-festa ta' Ħalbalsan u l-mara u t-tarbija u l-tifel il-kbir ta' xi sentejn ħallew ma' Katerina Borċ is-seftura. It-tifel meta saqsewh min għamlilek il-Katerina għallhom Peppi tat-Tuttu. Għallhom il-verità Peppi tat-Tuttu kien dan il-kuċċier li kien jaħdem magħhom. Issa, araw x'każ kurjuż għandna hawnhekk. Hawnhekk għandi ġiex verżjonijiet mill-Mosta. Appropriaw l-għannejja, appropriaw il-fatt, għamluh li ġara l-Mosta. Imbagħad dejjem qed imma għaliex għamluh li ġara l-Mosta meta pereżempju l-festa ta' San Valentino Ħalbalsan il-bot minn Santa Marija ngħidu aħna tal-Mosta. Imbagħad irrealizzajt meta ċċekkjajt fil-ktieb ta' Giuseppe Kumbo il-ġurijiet kapitali tal-Mewt, sibt li t-tifel bagħtu għal xi żmien joqgħod man-nanna tiegħu il-Mosta. Ġifieri b'dak il-mod appropriaw din il-ballata dan il-fatt daqs li kieku kien tal-Mosta. U interessanti ħafna jekk wieħed jaqrahom.
Imbagħad kellna għandna id-delitt u l-mewt ta' Gianni Borċ il-Pedi, dan kien daqsxejn sfortunat għax ommu missieru qalu l-verità u bekk inqabad. Barra minn hekk hu talab il-proklama, allura inqabad waħdu. Imbagħad erda ta' Mario Ġamri dak każ li ġara il-Mosta, dan huwa uniku qatt ma smajt li xi ħadd joqtod dan il-mod. It-tifel għax din il-missierja ġa żewweġ wara li mietet l-om u l-mara ħaqrithom. Ma temnux kif qatilhom, satt il-ventilaturi, satt il-sellatura tal-bib, għamel il-kenur bil-faħam bil-mod u qattaw il-lejl hemmhekk u fgaw. U mar jagħti ruħu lill-pulizija. U spiċċa il-manikomju u pattijilhom tal-li kienu jagħmluhom. Imma dal-każ inġenjuż jirrajtu, jew forsi fidila da xejn, ma nafx. Mela. Imbagħad kellna klikek ta' kriminali Malta. Imma mhux fuq kollha sibtana tal-fatt dal-kriminali. Pereżempju, fuq il-klikka tal-lajs ma sibx ċana tal-fatt. Però fuq il-klikka ta' Ġanon dan għandna dal-fatt. Imbagħad fuq il-klikka ta' Ebejjer, jiġifieri dawn għal 4 xelini joqtluk kienu mingħajr ħnina. Il-klikka ta' Ebejjer marru jisirqu l-patata li kienet ippakkjata lesta fl-xkejjer mill-għalqa. Kien għaddej pulizija tar-ronda fuq iż-żiemel u qatluh. Dan Ebejjer irnexxielu jdum żmien maħrub bħal ċikku fenek tal-Mosta. Imbagħad inqabad, imbagħad ħarab mill-ħabs id-dendel mal-lożor. Jiġifieri dawn klikek, imbagħad skont il-għana tal-fatt li qrajt, ma jgħidlekx li spiċċa biex miet b'aċċident tax-xogħol fi skolijiet tisqallija meta reġa' ħarab. U qisha l-idea ta' id-driħ Alla laħqitu, dik l-idea antika ta' dak iż-żmien. Imbagħad għandna l-fatt tal-katakombi ta' Witammi li għadhom jannu fuqu sal-lum. Zeppi Spanjol għadu janni fuqu sal-lum. Wieħed qatel il-kuġin tiegħu. U ġifieri tant spiċċa ħażin li waqt li kien għadu għaxi bdew jikluh il-ġrieden Witammi flar. Imbagħad il-qtil tal-Ħamrun semmejnieh u il-qtil ta' Nazaren u Abela. Il-qtil ta' Nazaren u Abela waħlu fih li qatel l-ommu baqa' jinsisti li hu innoċenti, imbagħad xi ħadd fuq il-punt tal-mewt ammetta li hu kien qatlu imma Nazaren u Abela kienu diġà għalquh. Imbagħad il-fatt li ġara fit-tella ta' Ħalluqa. Dan huwa fatt fejn żewġ taħwa għamlu s-serqa u l-qtil. Però wieħed qatel, l-ieħor ma kienx qatel, u dan baqa' sal-aħħar minuta. Ma jistax jifhem għaliex se jgħalquh bħal ħuh jekk hu ma qatilx. U pereżempju qallhom dan il-kliem fil-qorti, qallhom ara se tagħmlu bidejkom tax jiena ma qatilx, jiġifieri u kien f'dis sitwazzjoni. Tallaw semmejnija u s-serqa tad-dokkjar semmejnija wkoll. Hawnhekk għandkom tat-tambur Malti. Il-tambur Malti kif qed innotaw waħda mill-antiki u twila mhix, araw kemm qasira. Ġifieri kwart tal-oħrajn. U din semmejniera Katerina u din ta' Gianni Paris, din ukoll għamlet kjas sħiħ il-belt. Baqa' jiġri warajha, bagħti littri li sa joqtolha ma tax każ u qatilha ta' veru. L-iskantament qatilha fil-ħanut waqt li qed tixtri. L-iskantamenti kellha tarbija tal-ġirien fuq dirajja u t-tarbija ma ntlaqtitx. U intlaqtet hi. Kif kienet tinġabba l-informazzjoni fuq id-delitt biex tiġi ppubblikata bħala letteratura ta' triq. Awturi prolifiċi tal-għana tal-fatt imma li l-parti l-kbira ma kienux jannu huma Alfonso Bonello, Arturo Caruana,
Francesco Caruana, Michel Psajla, Giuseppe Xiberras, Giovanni II, fil-waqt li Paolo Sejkel u Michela Bela l-Bambino kienu għannejja wkoll barra li kienu jiktbuhom. Kienu jlessu l-poezija minn dak li jafu fuq il-każ mill-gazzetti u mill-lejdut minn qabel il-kundanna u ma li jsiru jafu kif inqatet u t-temma tagħha jkompluha malajr u jippubblikawha. Il-pika bejn il-pubblikaturi fuq il-bejħ kienet kbira kif naraw mir-riklami. Min minnhom kien ikun preżenti fl-awla tal-qorti kien jagħti reazzjoni tal-ikkundannat f'dettalji kbar. Kien hemm pika wkoll bejn ix-xerrejja tal-letteratura tat-triq għax kien hemm min kiteb fuq il-faċċata ta' barra li xtara l-ktejjeb malli dan ħareġ. Kienu jiktbu meta xtraw il-ktieb. L-istil tal-ftuħ u l-għeluq. Mill-ballati tas-seklu 18 kieku tafu ħut ġara biss dik tal-1738 tibda bid-data tad-delitt. Lanqas lana tal-fatt ta' żmien l-Ingliżi fuq l-eroj jew il-vittmi storiċi Maltin ma jibdew bid-data tad-delitt. Xi wħud iġibu biss l-era, żmien l-ordni jew żmien il-kavallieri jew żmien il-pirati jew żmien it-torok. Jinkludu s-soġġettività tal-awtur jew l-għannej, ir-reazzjoni tal-pubbliku għal partijiet differenti tal-ġrajja, ir-reazzjoni tal-awtoritajiet u jgħalqu bit-talliq jew għall-inqas bil-kastik. Mis-47 delitt li ġraw Malta Għawdex u jinsabu fil-għana tal-fatt fil-letteratura tat-triq, 27 jibdew bid-data fl-ewwel strofa jew fl-istrofi tal-bidu jew fuq il-faċċata ta' barra. Bħal ngħidu aħna id-delitt ta' Gianni Paris u l-mewt ta' Gigio Comenzuli li wrejtkom. U dan hekk jibda kien ix-xahar sewwa tal-Karmnu minnu kellna ġo 1905 l-annu kienu kol fil-ħin. Jiġifieri jagħmlu taqbila, jagħmlu kwartina bid-data. Id-delitt u l-kastik, l-iżvilupp ta' każ kriminali kellu impatt enormi fuq il-pubbliku Malti u d-delitti u l-eżitu tagħhom kienu jdumu jsemmuhom fil-familji snin u minn ġenerazzjoni għall-oħra. Każijiet popolari li niftakar isemmu f'żożiti fil-Mosta kienu ta' Peppi ta' Tuttu, ta' Ġanon, tal-Katakombi ta' Witammiq, iż-żewġ delitti tal-Ħamrun fejn kien hemm nies involuti, ta' Nazzareno Abela, ta' Moħħu huwa tal-1900 ta' żewġ taħwa tal-1943, ta' Dokkjar, tal-Allis, ta' Ġiġa u ta' Ċikku Fenek. Fl-aħħar żewġ sekli, il-forom primittivi tal-kastig ġudizzjarju tbidlu konsiderevolment. Fi żmien l-ordni li kundannat kienu jaqtawlu partijiet minn ġismu. Qabel it-tagħliq, bl-intenzjoni li ssir it-tortura ġudizzjarja u li jittawwal ir-ritwal tal-mewt. Kemm jista' jkun? It-tagħliq kien ikun avveniment pubbliku li l-poplu kien imurali beħġaru. L-istess bħalma Michel Foucault f'The Body of the Condemned jiddeskrivi li kien jiġri fi Franza. Meta t-tagħliq ma baqax pubbliku, il-poplu beda jattendi il-funeral tal-vittma minflok it-tagħliq. Sal-1878 l-eżekuzzjoni bit-tagħliq f'Malta kienet għadha ssir pubblikament, imma fl-1880 bdiet issir fil-ħabs u s-sinjal li l-ġustizzja ħadet il-kors tagħha kien jingħata bil-bandiera sewda tperper fuq il-bejt tal-ħabs, l-istess bħalma kien jiġri l-Ingilterra. L-aħħar eżekuzzjoni f'Malta saret fl-1943. Għalkemm il-pina tal-mewt tal-qtil ma tneħħiġ qabel l-1971, madankollu sal-ewwel snin tal-Ingliżi f'Malta kien għadu jingħata is-swat fl-1821, 1829 fit-toroq u fl-1860 fil-ħabs. Kienu għadhom ibewsu l-forka li kundannat maħfur mit-tagħliq. 1807, 1818, 1821, 1822. Fdal minn żmien l-ordni meta li kundannat maħfur kien jintbagħat jaqdeb fuq ix-xwieni għal omru. Kif sa m'għandumux ma naraw dil-aħħar biċċa tal-informazzjoni ta' Dr. William Zammit li dalwaqt se jippubblika il-ktieb Kissing the Gallows.
għalkemm ma ltqajtx ma' dawn il-każi fl-għana tal-fatt. Li ltqajt magħhom huma li jekk li kkundannat ma jieħux it-tagħliq jieħu ħabs jew manikomju għal omru. Ħabs b'xogħol iebes għal snin twal kollha miżuri retributtivi u mhux riabilitattivi. Tortura atroċi bħala parti mis-sentenza biex tislet l-ammissjoni tal-ħtija. Insemmi t-tortura li ngħata ġo Cominċantar qabel l-assassinju tiegħu, li frustar ta' Pawlu Xara, it-talli ta' Matteo Kallus, li l-għana tal-fatt inkiteb fuqhom fi żmien l-Ingliżi, filwaqt li l-ġrajja tmur lura għal żmien l-ordni. Mill-fatti li qrajt jew smajt mhux magħruf minn żmien l-Ingliżi li qatt taqal Umara hawn Malta, u wieħed mill-awturi tal-għana tal-fatt Alfonso Bonello fid-delitt tal-ħamrun li sar minn Carmen Abdilla u Bina fl-1937 jilmenta minn dan għax jarah diskriminatorju u li bekk jinkoraġġix il-kriminalità tan-nisa u jikteb hekk. Tisma' nisa spiss hekk jgħidu jien nagħmel kull ma nixtieq għax hekk noqtol mara jew raġel jien għalija m'hemmx talliq. Parti oħra ta' ritwal ta' talli kienet li l-kundannat li jkun ammett taħtijietu iwissil il-pubbliku biex ma jikkommettix delitti u jitlob mafra pubblikament. Li kundannat li m'għandux iżjed kontroll fuq ġismu jibqalu kontroll fuq ruħu. Per eżempju qabel għalquh Nazzarenu Mabela dak li ħasbu li qatel l-ommu kiteb kelmtejn lil gwardjan tiegħu. Dan jissejja letteratura tal-forka, gallows literature. U barra minn Malta jeżistu mijiet minn dan l-eżempji. Jista' jkolli f'Malta jinsabu ftit għax li kundannati kienu fil-part kbira litterati, allura ma kienux jiktbu dil-gallows literature. Il-liminalità fl-għana tal-fatt. L-għana tal-fatt għandu ħafna x'jaqsam mal-prospetti tal-konflitt li jiżviluppa fl-istadju liminali matul il-proċess bejn il-kundanna u l-kommutazzjoni tas-sentenza. Anzi, fi żmien il-pena kapitali, sa ċertu punt, kull min kien akkużat bi qtil, ħati jew le, kien ikun taħt id-delle d-didi tal-forka. Imma mhux biss. Atkinson, magħruf fuq l-istudju tiegħu li għamel fuq il-ballati, jinnota li l-preokkupazzjoni tal-ballata b'dak li hu liminali fiha tidher matula billi ritwali jinvolvi stadji liminali. Liminali jiġifieri hija timdendel la taflaw u la qaslin. Anzi, fi żmien il-pena ta' kapitali sa ċertu punt, kull min kien akkużat bi qtil, ħati jew le, kien ikun taħt id-del l-istruttura tal-plott nifisha fil-paradigma ta' kif kien ittrattat l-akkużat ngħidu aħna bejn id-delitt u l-qbit tiegħu. Waqt li kien il-qorti, waqt li qed jisma' l-każ, matul l-investigazzjoni. Sew jekk il-ħati jitneħħa bit-talli u sew jekk is-sentenza tiġi kommutata f'ħabs, imħabba l-istigma f'għajnejn is-soċjetà il-ħati qatt ma jibqa' l-istess qrabatu. Nistgħu naraw dan minn bint li mallaq u bint il-bojja li jitbekkew l-istat ta' ħajjithom wara li xi ħadd minn qrabathom ikkommetta omiċidju. Madankollu l-għana tal-fatt fil-parti kbira jieqaf mat-tema tal-każ u rari jsemmi r-reintegrazzjoni fis-soċjetà meta jagħti il-każ. Pereżempju għandna każ wieħed Vincenzo Borx li qatel il-Marianna Finch. Jagħmel żmien il-ħabs u joħroġ u jgħix ħajja eżemplari. Wara da jgħidulna il-kittieb l-awtur tal-ballata stess. Għandna każ ukoll liminali, pereżempju meta iwaħħlu f'xi ħadd li ma jkunx hu li qatel, ġifieri dan jaf żgur li hu ma qatilx u jaf żgur li se jgħalquh kif fil-faġġara, pereżempju bħal tal-Furnar ta' Venezja jew ta' dan Nazzarenu Mabela. Ta' min jinnota li għalkemm l-istennija tal-ikkundannat fl-ispazju liminali tkun immarkata bl-inattività, dik tal-ħati mhux magħruf jew maħrub tkun immarkata bl-attività waqt il-ħarba.
Għalkemm il-preżenza tal-patri biex isalva ruħ li kundannat fl-aħħar passaġġ tiegħu lejn il-forka toħloq pont fl-ispazju liminali bejn il-ħati niedem, meta jkun niedem, u l-mewt, il-patri u r-rużarjanti jibqgħu ma jinfdux l-alterità tal-ikkundannat. Mela, il-ballati bħala forma ta' protesta toħodha milli malat toħodha u permezz tal-valuri u l-attitudnijiet kollettivi, l-kuraġġ, l-integrità, l-intelligenza, l-altruiżmu u l-lejaltà. Il-ballata folkloristika kważi dejjem fiha wkoll element ta' protesta. Din hi funzjoni importanti tal-folklor. Ir-relazzjoni inseparabbli organika tal-protesta u l-ballata tinsab fil-li jistimolaw lil xulxin. Jgħidilna Thompson li l-kolonjaliżmu jobbliga lill-kolonjalizzat biex jaqqat il-kultura ma' reżistenza. Ir-relazzjoni inseparabbli organika tal-protesta u l-ballati tinsab fil-li jistimolaw lil xulxin. Kienet l-istorja tal-pajjiż li timbrat l-għana tal-fatt bit-tradizzjoni ta' protesta, fosthom il-protesta kontra l-gvern kolonjali. Għax ma ħallix lil Maltin ikollhom rajhom f'idejhom. Bil-ħeġġa tiegħu biex l-ordni kolonjali mifrux mal-Imperu Ingliż jiġi aċċettat Malta wkoll. Ir-rumanziera Maltin tas-seklu 17 meta kitbu fuq dawn in-nies reali, eroj u vittmi fir-rumanzi tagħhom bit-Taljani u bil-Malti imlew vojt politiku u soċjali billi taw viżjoni aħjar tal-mod tal-ħsieb u l-ħajja Maltija. F'moħħhom kellhom sewwa sew l-iskop li jispiraw lil qarrej biex ma jibqax indifferenti għall-istat fil-pajjiż u biex jirribella. Kif għamlu l-eroj Maltin ta' Dari. Hawnhekk għandna element tal-moviment romantiku fl-Ewropa u ġie integrat fl-għana tal-fatt fil-letteratura tat-tri li jissinkronizza li modi ma' żmien reali b'viżjoni ġdida għal Maltin. Intenzjonat biex jitanna għal raġunijiet varji fosthom l-litterizmu u l-faqar seta' jilħaq iktar nies milli laħqu r-romanzi. Mela fil-mobilità kulturali nħallilkom hemmhekk f'ċertu l-integrità funzjonali tiegħu billi ritwalistiku ma trid tkun il-medja mis-serati tal-għana li jgħinu f'din il-preservazzjoni. Billi mhux il-medja kollha tippreserva l-karatteristiċi kollha tal-għana tal-fatt, il-mobilità kulturali hija fattur determinanti fil-preservazzjoni ta' dal-patrimonju kulturali. Mela, għandi xi eżempji li rrid nagħlaq bihom. Pereżempju, semmejtilkom ta' Bint l-Awditur u ta' Ave Marija. Ma ltqajniex moħrajn b'suġġett simili, però influenzat jew ħolqot xi ħaġa fil-lob ta' tfal, fit-taqbil ta' tfal, ta' Anġionġella. Mela, min ma jafx kif taħdem ta' Anġionġella għandek tifla li tkun fin-nofs, ċirku ta' tfal madwara, ċirku iktar barra minnu u barra xi ħadd li jipprova jidħol fiċ-ċirku u ma jħallux. Mela Anġionġella hija inġiro Anċella. Anċella hija ġbejba li qiegħda fin-nofs. Inġiro iddur magħha, mela ċirku jdurlaw biex min qed barra jipprova jidħol jitfixkel u ma jirnexxilux. Min qed barra jipprova jidħol huwa il-kavallier li jrid it-tfajla, jiġifieri baqa' għandna dak il-fdal. Issa, fuq il-każ ta' ċikku fenek hemm ngħidilkom ħaġa tal-aħħar li kif qedtilkom jiena niftakar jiġri, kont ħirġa l-qudies u n-nies niżin jgħidu l-qatlu wieħed, blokk il-bot. Imbagħad barra minn hekk il-mostin qamu u inħolqu ħafna leġendi, pereżempju leġendi li ġeografikament impossibbli. Ngħidu aħna fuq kif kien jirnexxielu jiġi jitma' l-bejjem fil-mitħna
u jerġa' jaħrab u ħadd ma jaqbdu u riġmenti ta' lorries, trakkijiet u pulizija hemmhekk. U vvintaw li minn Torri Kumbu sa Ntuffiħa hemm passaġġ twil immaġinaw, ġifieri l-mappa ta' Malta minn Torri Kumbu sa Ntuffiħa li hu impossibbli ma jeżistix. Dal-passaġġ veru hemm passaġġ, imma passaġġ qasir bħala parti mit-torri nnifsu. In-nies kienu qegħdin jieħdu gost li ma nqabadx, kienu qegħdin jieħdu gost li ritratt li ġabu l-pulizija kien ta' wieħed imqanfed u ma jingħarafx. Però il-verità hija ħafna inqas romantiċizzata mill-informazzjoni li ċikku ta' lil Pawlu Borġ. U mhux veru qed jiġri ma' Malta kollha, dik l-immaġinazzjoni tan-nies. Mingħajr dik l-immaġinazzjoni ma kienx kien hemm il-ballat tikteb fuqu. Da fil-verità kien moħbi għand qaribu. Kien moħbi ġifieri kien qed jibża u l-biża' tiegħu kienet miswat. Kellu biża' waħda hu, żewġ beżat propjament li joħdulhom l-artijiet lill-familja u li malli jinqabad il-ħabs isawtuh. Allura dik kienet il-kundizzjoni li hu għamel l-ispettur li jagħti ruħu bidejh imma basta ma jsawtuhx. X'u semmew kemmtom.